America is back, bigger and better and stronger than ever before. The 21st century is going to be the American century. Il-lejla tajba eżiz telespettaturi għajnejn id-dinja fuqhom. Joe Biden jew Donald Trump. Dan huwa programm speċjali li qed itella propju l-lejla li se jkun qed joħodna sal-11:30 tal-lejla u għada filgħodu fis-6 nerġgħu ninaqdu hawnhekk bi programm dirett fejn se nkunu qed ngħaddulkom l-aħħar żviluppi anke brabta ma' riżultati u kif tkun qed tmur l-elezzjoni presidenzjali Amerikana ferm segwita mid-dinja kollha. U se ninaqat mal-ewwel mal-kollega tagħna fuq in-naħa l-oħra tal-istudju Samuel Lucas li se jkun il-persuna li se jkun qed jgħaddilna l-aħħar żviluppi, l-aħħar informazzjoni mal-proċess elettorali ta' din l-elezzjoni presidenzjali fl-Istati Uniti. Samuel, insellimlek. Grazzi Edward, insellem lit-telespettaturi kollha ta' wan illum naqdu magħna sabiex isegwu dan il-programm brabta ma' l-elezzjoni presidenzjali fl-Istati Uniti. Kif qal tajjeb il-kollega tiegħi fuq in-naħa l-oħra tal-istudju minn din ir-rokna ser inkunu qed naraw l-iżviluppi kollha li ser ikunu qed isiru brabta ma' din l-elezzjoni minn fejn jidħol l-att ta' voti. Bħalissa l-voti fl-Amerika għadhom għaddejjin u ovvjament is-iktar ma jafas il-ħin ma li jibdew jaqilbu nofs il-lejl is-sija ta' filgħodu fl-istati kollha madwar l-Amerika jibdew jintemmu il-proċess tal-voti u hemmhekk jibda isir il-proċess ta' qatt tal-voti. Mbagħad aktar tard fit-tieni parti ta' dan il-programm għada li jibda fis-6 ta' filgħodu ser inkunu qed naraw l-ewwel żviluppi u l-ewwel indikazzjonijiet għal fejn isejra din l-elezzjoni. Intant illum minn din ir-rokna ser inkunu qed nagħmlu wkoll intervisti virtwali li għandna ma' f'din l-elezzjoni presidenzjali. Iżda qabel nibda bid-diskussjoni u l-analiżi kif wasalna hawnhekk 4 snin ta' presidenza ta' Donald Trump, il-kampanja ta' Joe Biden se nkunu qed insegwu servizz dwar biografija. Minu Donald Trump, il-President attwali li qed jikkontesta din l-elezzjoni presidenzjali u qed ifittex terminu ieħor ta' 4 snin, hemm iċ-ċans ukoll li ma jkunx qed jirbaħ is-second term u bekk ikun l-ewwel President mill-1992 meta kien hemm George Bush Senior biex ngħidu hekk li kien tilef l-elezzjoni għal re-election biex ngħidu hekk. Donald Trump minnu nsegwuh f'dan is-servizz. Donald Trump, ismu propja Donald John Trump. Jott 74 sena u qabel laħaq President tal-Amerika kien imprenditur u ċelebrità fuq it-televiżjoni. Studja l-ekonomija u kiseb baċċellerat mill-Università ta' Pennsylvania. Trump twilet fi Queens ftit il-barra minn New York, iżda l-eruq tiegħu huma Ġermaniżi. Qabel sar President Amerikan kien magħruf l-aktar għan negozju massiċċ li bena. Trump għandu 4 qaħwa u għattejn li żar fosthom, ħuh miet riċentament. Dawk li jafuh ma tfullitu laqmuh bħala bniedem robust iżda huwa minn dejjem kien moħħu fin-negozju. Beda jaħdem fil-kumpanija tal-proprjetajiet li kellu missieru. Fis-sebgħinijiet resa iżjed fil-qalba tan-negozju fejn spiċċa involut fi proġetti kbar f'Manhattan. Hemmhekk ix-xorti tan-negozju daqqa daħqitlu u daqqa dawret wiċċa. Hekk kif kellu episodji fejn iddikjara uħud minn negozji li kellu fosthom każinos bħala falluti. Huwa waqqaf dik magħrufa bħala The Trump Organization, il-mimmi tajnejh, iżda forsi mhux daqs ix-xewqat ibabbqu li kellu lejn in-nisa. Trump iżżewweġ 3 darbiet. Mal-ewwel waħda l-modella ċeka Ivana spiċċa bil-banda, hekk kif ġie rrappurtat illi ċeda għall-infedeltà flimkien ma' Marla Maples. Fl-1998 beda relazzjoni mal-modella Slovena Melania. B'kollox mit-3 żwiġijiet kellu 5 titfal u nannu ta' 8 oħra. Bla dubju il-kontroversi jibqgħu jiġu warajh, iżda forsi għal bniedem eċċentriku bħal huwa Trump dan ftit importa lih. 4 snin ilu kontra kull mistenni rebaħ l-elezzjoni presidenzjali tal-Istati Uniti. Skont stħarriġ tal-opinjoni pubblika, f'nofs il-presidenza tiegħu huwa kien l-anqas President popolari Amerikan sa mit-tieni gwerra dinjija lil hawn. Minkejja dan, qabel il-pandemija, il-presidenza Trump fisret tkabbir fl-ekonomija, ħolqien ta' impjiegi u anke titjib fir-relazzjonijiet ma' pajjiżi li ħaddieħor qatt ma ħolhom. Jibqa' nfakkar li wara ġlied bl-ilsien mal-mexxej tal-Korea ta' fuq, irnexxielu jiltaqa' miegħu u saħansitra anke jirfes l-art tal-Korea ta' fuq. Mal-lut, Trump sar il-President maħbub.
Kien hu b'Netanyahu ħdejh li mexxa l-Ambaxxata Amerikana minn Tel Aviv għal Ġerusalemm u għaraf lil din il-belt qaddisa bħala il-kapitali tal-Istat Ludi. Trump affaċċja wkoll vot ta' tneħħija tiegħu wara li allegatament għamel pressjoni fuq il-President Ukren biex jinvestiga lil bin Joe Biden fuq attivitajiet kummerċjali fil-pajjiż. Il-vot ta' tneħħija ta' Trump għadda mill-Kamra tar-Rappreżentanti, iżda dan il-vot m'għaddiex fis-Senat li kellu maġġoranza Repubblikana, il-kamp wara Trump. Bekk Trump salva ġildu jibqa' jmexxi lill-Amerika bħala il-45 President tal-Istati Uniti. Tul l-ewwel stadji tal-pandemija COVID-19, Trump ġie kritikat li kienet jieħu biċċajt din l-emerġenza ta' saħħa pubblika. Ftit tal-ġimgħat ilu spiċċa infettat ukoll bil-COVID-19 u saħansitra kellu anki jiddaħħal l-isptar. Huwa qal li qed jirkupra u lest ikompli t-tellieqa flimkien ma' Mike Pence li diġà serva għal 4 snin bħala Viċi President tal-Amerika. Donald Trump, President tal-Istati Uniti, ikkampanja biex imexxi lill-aktar pajjiż b'saħħtu fid-dinja għal 4 snin oħra. Lil Donald Hemmhekk segwejna lil Donald Trump fil-fatt wieħed mill-kontestanti ftit informazzjoni dwaru u nilqa' miegħi hawnhekk fil-panel ta' diskussjoni li għandna f'dan il-programm lil Dajna Seguna, gradwata fid-Diplomazija u Relazzjonijiet Internazzjonali, Brendan Zarafa bla dubju kummentaturu segwi ħafna il-politika Amerikana dik iċ-ċertu reqqa u mandu l-ebda introduzzjoni Dr. Alex Xibera Strigona, ex-Ministru wkoll għall affarijiet barranin, esperjenza vastanka fis-settur internazzjonali. Ħanibda rajna biografija fuq Donald Trump. Ħanibda bil-pandemija, għax il-pandemija dan l-aħħar kienet kwistjoni li biex ngħidu hekk kienet politikament ferm dibattuta f'din l-elezzjoni presidenzjali. Il-votazzjoni viċin li tagħlaq ukoll kemm tħossu li ħanibdew bit-Trump għal-issa mbagħad niġu għal Biden. Brendan. Mela, fejn jidħol il-pandemija u Donald Trump? Kif qed tajjeb ukoll fis-servizz qabel il-pandemija l-ekonomija Amerikana kienet sejra x'ngħidu hekk fl-aqwa żmien tagħha. Jiġifieri kieku l-elezzjoni ġiet biċ-ċirkostanzi kif kienu qabel il-pandemija, nistgħu ngħidu li 99.9% il-pols ikunu qegħdin favur Donald Trump u mhux kif qegħdin illum. Però il-pandemija tefet kollox ta' taħt fuq, jiġifieri kellek l-ekonomija fej l-unemployment l-Amerika sploda sewwa, kellek l-stimulus illi ta' Donald Trump u anka l-Kongress Amerikan illi għal-kemm ma jenx biżżejjed u ovvjament kellek il-problema tas-saħħa. Issa, is-saħħa, meta nitkellmu fuq is-settur tas-saħħa fl-Amerika, is-settur tas-saħħa fl-Amerika mhuwiex bħalma huwa f'Malta. Ġifieri Malta jekk jinqadalek xi ħaġa tmur l-isptar, tinqeda, mediċina, kollox b'xejn, mhux problema. L-Amerika irid ikollok l-insurance. Kien hemm każijiet l-Amerika fejn nies illi anke qabdithom il-COVID spiċċaw jirċevu kontijiet id-dar ta' eluf kbar ta' dollari. U dik laqtet il-performance tiegħu b'mod ħarx ħafna. Ġifieri qiegħed fis-sitwazzjoni li qiegħed illum propju minħabba l-pandemija. Kieku ma kienitx il-pandemija, is-sitwazzjoni kienet tkun ħafna aktar pożittiva għal Donald Trump. Ma Dajna, irrid infakkar telespettaturi li aħna hawnhekk imxejna mal-protokolli tal-awtoritajiet tas-saħħa, il-mistiedna tagħna qed ineħħu biss il-maskra meta jiġu biex jitkellmu fuq public speaking. Dajna, ma biex inkompli ma dak li qal Brendan, il-fatt li allura kien hemm mishandling forsi ta' Donald Trump din il-pandemija, ġifieri kien attakkat ħafna u kritikat ħafna minn Biden dwar dan u sa ftit tal jemilu da fl-aħħar sijat tal-kampanja tiegħu irid ikeċċi lil Fauci u Biden jgħidlu jiena I will fire Trump imma I will hire Fauci again. Jien ħanejt ħaġa li iddominat ħafna fil-karattru ta' Donald Trump. Donald Trump dejjem ħareġ hemm barra ma jemminx biex jenza. Ġifieri ħareġ mit-trattat tal-Paris Agreement għal-climate change, għax għalli climate change mhix qed tiġi. Jiġifieri m'iniex sorpriża li għall-pandemija minkejja li hemm studji li jgħidu ovvjament il-masklija tajba li qed naraw id-demokratiċi jilbsu l-mask lemma Trump f'ebda reli ma libisa. U dawk ir-rallies kollha ġo xulxin. Kollha ġo xulxin, ebda restrizzjonijiet.
Iġifieri il-karattru minnu stess li dan dejjem innega xtejt ix-xjenza m'iniex sorpriża li b'dan il-mod fil-pandemija aġixxa b'dan il-mod. Kien hemm mishandling, nemmen li kien hemm mishandling, anzi naħseb l-Amerika kellha tkun il-leader biex ovvjament tagħti direzzjonijiet ta' kif għandha tkun handljata ġara, ġitar is-sitwazzjoni u ħarġet ferita illi dejjem kisret is-soċjetà Amerikana, però b'xi mod dejjem pruvaw jattuha. Il-diviżjoni tal-klassista ngħid jiena, kif għal Brendan għandek ovvjament ċertu klassijiet, kien hemm min jista' jaffordja s-saħħa, kien hemm min il-faults, l-iżbalji nistgħu ngħidlek fis-sistema tas-saħħa ta' Amerikana laqtet sow lill-poplu Amerikan. Jiġifieri il-mishandling huwa miż-żewġ naħat, il-mentalità ta' Trump kif iħares lejn ix-xjenza ovvjament li eventwalment il-mod kif iħendilja it-backfire dal minnu nifsu u ħarġet il-ferita illi ilha tweġġa ħafna s-soċjetà Amerikana, id-diviżjoni tan-nies li għandek fis-soċjetà. Is-soċjetà Amerikana. Lilu nnifsu għax laqtet lilu. Għandi d-dubji tiegħi fuq dik personalment, għandi d-dubji tiegħi għax nemmen illi rikeb fuqha b'mod biex joħroġ superhero element, jiġifieri li jien ma milli xejn, jiġifieri nibqgħu niltaqgħu għar-rally su hekk għal demokratiċi mbagħad tara differenti. Jiġifieri is-soċjetà Amerikana mhix l-Amerikana li naħsbu forsi aħna, imma hemm nies li huma immigranti li marru jgħixu hemmhekk, soċjetajiet li hija diversifikata. Però iva, l-pandemija nemmen li kif qal Brendan kien hemm perjodu li kieku qegħdin hawnhekk m'hawnx il-pandemija qegħdin nitkellmu mod ieħor minn kif qegħdin nitkellmu issa. Ekku, Alex, imma il-fatt li Trump, għax anka jrid ikollok ċertu kuraġġ ta' sur biex tieħu daw ċertu ta' pożizzjonijiet radikali, ġifieri Trump kien hemm minn meta laħaq President isa waslet l-aħħar tad-dinja beżza bil-baba u aħna kon qed nitkellmu. Li kieku ma kienx hemm il-pandemija da kienet iġib ċertu prosperità wkoll fl-Amerika, ħolqien tax-xogħol tkabbir ekonomiku, jiġifieri dak kollu ġabu. Le, daka bla ebda dubju, il-coronavirus għatatlu waħda żgur il-Trump. U għalhekk issa ġi bdalu ġorokna qed jagħti bissi biex jipprova jerġa' jieħu s-second term. U għaw fejn u jasal għal kollox. Għandur naqra fuq il-proċess ta' elezzjoni pjuttost issa mill-macro assessment u tibda tara l-metodu kif għamel diġa 4 snin ilu bil-Cambridge Analytica fej analizzaw il-voting preferences tan nies individwi Amerikani biex hu seta jillokalizzaw jiffoka fuq swing states u ġabar dawk swing states u għavolja Hillary Clinton ġabet 3 miljun voti iktar minnu u ġab l-Electoral College, il-270 threshold. Issa x'qed jagħmel issa? Issa qed jidħol iktar bil-qawwa allura minn qatt qabel biex jilab il-logħba sal-maximum tagħha. Qed jipprova jagħmel voter suppression kemm jista' jkun biex ma jivvotawx dawk illi jaħseb li għandhom lejn ikunu tiegħu. Se qed ngħid u qed jagħmel da ħanoqta t-tel, ma jmux jiġi l-ambasċatur Amerika, le mux il-President għamela di, ma ejja, favur min edha, min igawdi minn din il-mossa, ħankunu ċari. Iktar interessanti huwa dan it-tieni aspett illi bil-mailing in ballots li l-om sejrin diġa 4 ġimgħat ilhom jivvotaw l-Amerika u diġa daħlu 102 miljun voti fil-kaċe u ġabdow jenaddu minn dal-ħodu, fil da għaddej l-att tal-voti għat l-għedin nitkelmu ta' dawn il-102 miljun. Imma sa tqum issa l-kustjoni, ma s-seba ta' filaxija l-Amerika l-lejla, s-sija ta' fil-ħodu għawnek, ħatala il-votazzjoni. Issa, dawk li ħajaslu bil-posta wara s-seba, ta' Trump edin jajdu l-avukati, għandu avukati resti f'kull stat ġo l-Amerika, l-avukati sajdu dawk illegali, għax waslu wara li għalqet il-ħin tal-votazzjoni. L-oħrajn se jgħidu illi dawn validi għax il-postmark fuqhom hija 5 ilu u meta votaw kienet il-votazzjoni, mela tista' tara kawżaw legali mill-aqwa u għandek żewġ aspetti. Di tista' tawwal il-proċess. Di tista' tara. Back in 2000, meta kellek Bush kontra Gore, damu 36 days in suspense kollha fuqhom. Issa għaw kapaċi tibqa' għaddejja di anke oltre. Ġifieri għandha mnejt kwistjoni kostituzzjonali u għalhekk hawn naraw l-importanza li tali daħħal is-sitt Republican
Madam Justice, issa Republican, again, jennet nis-sogra nkun iktar kollokjali għaw il-lejla xajdila kif ħanajdila Republican. Għax Republican appointed, ma appointax il-ċaħat independenti. Imma jekk għandu 6-3 żgur malli jaslu l-appelli mill-rati statali għal-federali għal-Supreme Court għal-Scotus, malli ħajaslu hemm ħajja toħ favur hemmhekk. Mela ara x'ħajkolna, namnejn ikollna erġajna President binqas voti teknikament għax hekk tara tarom kollha li ieħor ikollu iktar diħli. Eżatt, il-popular vote. Taf kif bħal ta' 3 miljuni żejda li kellha Hillary Clinton. U jibqa' għaddej hemmhekk jon kellha ikarkar and it's getting ugly għax issem ħafna nies armati f'ċertu toroq, partikolarment ġo Washington DC, għaddejjin l-ispeċi isma' jekk ma taċċettawniex ishom milizzjas. Il-businesses jimbarraw il-bibi. Iva, dik vera telltej li ġifieri ħallu żgħir li tellalek linjam ma twieq għax qed jistenna li ħajkun hawn id-dimostrazzjonijiet violenti u jkissrulhom kollox. Mela ejja noqogħdu attenti fuq din il-kwestjoni tal-mail-in ballots fejn hawn 102 million votes li minnhom ħajkun hawn xi ftit ħafna ma nafux kemm ħajaslu tard wara s-7 ta' filgħaxija. Di waħda mill-logħbiet li qiegħed jilagħbu biex ikun jista' jkompli. Dik ħajkonna ċans niddiskutu fuqha u ġifieri ma nistax ma ngħaddix kumment għaliex hawnhekk nitkellmu anke ħajkolli nidħol naqra partiġjan hawnhekk, jiġifieri nitkellmu fuq il-ħatrijiet tal-ġudikanti hawn Malta. U mbagħad naraw l-Amerika li suppost huwa l-aktar pajjiż demokratiku u li ħaddan is-salta ta' dritt u naraw kif jaħtru huma n-nies fil-ġustizzja iżda. Ħansegwu l-biografija l-oħra. Joe Biden li huwa tikkontesta fisem il-Kamp Demokratiku kien viċi president għal 8 snin flimkien ma' Barack Obama li kien il-President tal-Istati Uniti. Rajna ħafna l-Obama jikkampanja biswi Joe Biden, dan huwa servizz fuq minnu Joe Biden. Biden, ismu propja Joseph Robinette Biden Jr. Jgħod 77 sena u studja liġi. L-eruq tiegħu huma Irlandiżi ma jbix griżmeħem qarf tazza waħda mbita xejt li fil-familji hemm biżejjed nies alkoħoliċi u minn dejjem kellu ħiliet ta' mexxej anki fil-klassi tal-iskola. Illum miżżewweġ lil Jill Jacobs, ex għalliema, qabel kien miżżewweġ lil Neela Hunter. Mill-ewwel mara kellu 3 tfal li iżda 6 snin wara żwieġ martu u binthom iż-żgħira ta' sena mietu f'inċident ta' traffiku. Iż-żewġ subien l-oħra ndarbu. Dan kien episodju li affettwa ħafna lil Biden, biżżejjed ngħidu li kien għadu kif rebaħ kontra kull mistenni l-elezzjoni għas-Senat tal-Istat ta' Delaware. Biden kien se jirriżenja biex joħsib iż-żewġ uliedu l-oħra li kienu salvaw, ħadd ieħor ikkonvinċih biex jibqa'. Fil-fatt il-ġurament ta' senatur kien ħadu l-isptar fejn baqa' muliedu, huwa kien sar is-sitt li żar senatur Amerikan. Tul il-ħidma tiegħu fis-Senat huwa għamel żmien twil iservi fil-Kumitat għall-Affarijiet Barranin. Fl-1990 oppona l-gwerra tal-Golf kontra l-Irak. Fl-1988 kien għoddu beda kampanja l-President tal-Amerika li jiżdar tira kmieni minna fl-istadju ta' qabel l-elezzjonijiet primarji. Dak iż-żmien huwa kien inqabad f'kontroversja meta kkopja diskors tal-mexxej tal-Partit Laburista Ingliż Neil Kinnock. Biden kien ħabib antik ta' John McCain. Biden kien qal li demokratiċi u Repubblikani, żewġ partiti kbar rivali fil-politika Amerikana, jistgħu ikunu ħbieb. Biden kien spiċċa jikkampanja biex isir viċi President Amerikan ma' Barack Obama fl-elezzjoni tal-2008. Dak iż-żmien McCain kien il-kandidat Repubblikan għall-ogħla kariga fil-White House. Biden kien serva ta' ispirazzjoni kbira għall-familja McCain meta McCain marat b'tumur f'rasu. Fil-fatt Biden kien ġa għadda minn esperjenza simili meta ibnu bew kien marat b'tip ta' kanċer simili għal McCain. Biden kien tilef ieħor minn uliedu din id-darba meta kien viċi President tal-Istati Uniti għal 8 snin. It-tifel ieħor ta' Joe Biden Hunter għamel żmien jipprova jeleb il-vizzju ta' droga u x-xorb. Biden jgħid li f'kull familja hemm minnu vvizzjat. Iben Biden ukoll spiċċa f'kontroversja tul il-presidenza ta' Trump. Kien ġie allegat li Trump kien talab il-President tal-Ukrajna biex investiga allegazzjonijiet dwar Biden li prova jinfluwenza lill-Gvern Ukren biex jimpjega lil-Libnu fi proġett tal-enerġija. Biden għażel lil Kamala Harris biex tkun qed ittellaq miegħu għall-elezzjoni presidenzjali fisem il-Partit Demokratiku. Meqjus bħala wieħed moderatu liberali, Biden huwa wiċċ ieħor tal-amministrazzjoni Obama. Kulħadd jirrimarka li Biden jitkellem tajjeb ħafna anki jekk kellu ħabta jirrepeti temtem xi ftit minħabba kundizzjoni fid-diskors tiegħu. Fil-fatt dwar dan huwa kien qal li prova jeleb din id-diżabilità billi jaqra l-poeżiji u d-dimmera.
Joe Biden, ex-senatur, missier ta' 4 tfal, ex-viċi President tal-Istati Uniti, il-kandidat tal-Partit Demokratiku għall-ola kariga fil-White House. Hemmhekk segwejna wkoll biografija fuq Joe Biden, rajna kif Joe Biden ukoll għadda ħafna. Ħanitkellem fuq il-klima politika li fija saret din l-elezzjoni. Kien hemm id-dibattiti, il-famużi dibattiti wkoll bejn Joe Biden u Donald Trump. L-ewwel dibattitu ma tantx kien wieħed komplementuż bejniethom, ġifieri spiċċaw jaqlaw ir-razza dik. Ġifieri dan li kellhom il-poplu Amerikan qudiemhom għandek Joe Biden li kif qed nitkellmu issa qed nitkellmu ħajalaq 78 sena, jiġifieri relattivament anzjan sow għall-presidenza. Trump mhux binqas 4 snin sar minnu, jiġifieri din kienet l-għażla qudiemhom l-Amerikani. F'liema klima politika saret din l-elezzjoni bejn dawn iż-żewġ karattri opposti għal xulxin, Brendan. Irridu niftakru li kellek il-primaries, il-Democratic primaries, ġifieri qabel ingħażel Joe Biden, kellek numru ta' kandidati li bdew jaraw lilhom infushom f'dak il-post. Kellek pereżempju, bdejna nsemmu anke waqt li beda għaddej is-servizz il-Pete Buttigieg, li huwa kandidat żgħir, kien is-sindku ta' South Bend, very intellectual, u rebaħ saħansitra dan l-istat ta' Iowa, li huwa wieħed mill-iżjed stati importanti, l-ewwel stati fil-Democratic primary. Kellek il-Bernie Sanders, illi jiġborlok ix-xelluk sħiħ. Kellek il-Elizabeth Warren, illi tiġborlok is-center left. Kellek saħansitra l-Kamala Harris, illi l-lum ħirġa għal-Viċi President fuq it-ticket ma' Joe Biden. U Joe Biden ingħażel, għaliex ingħażel Joe Biden, da punt vera importanti. Mela, konna ħanispiċċaw f'sitwazzjoni fej minħabba li kellek diversi kandidati li huma aktar ċentristi, Bernie Sanders kien qed iġib iżjed voti minnhom u kien ħajispiċċa jekk daw il-kandidati jibqgħu kollha fit-tiġrija kien ħajispiċċa isiru id-Democratic nominee. Imma li ġara mbagħad malli il-kandidati bdew jindunaw it-triq fejn kienet sejra, kollha bdew jiddroppjaw u jendorsjaw il-Biden. U ġifieri wara li ddroppjaw kellek 3-4 kandidati li għamlu hekk, nistgħu ngħidu li l-voti bdew imorru kollha favur Joe Biden. U għalhekk illum il-ġurnata qed nitkellmu fuq Biden kontra Trump. Jiġifieri dik tajjeb illi niftakruha kieku kien Bernie kontra Trump, id-diskors nemmen jien kien ikun iżjed aggressiv. Għaliex il-karattru ta' Bernie Sanders huwa nistgħu ngħidu l-antitezi ta' Trump, aggressiv bħalu imma xellugi. Mhuwiex lemin bħalma huwa Donald Trump. Biden minn daqshekk huwa kemm xejn iktar kalm. Biss però kif qed tajjeb inti wkoll fl-ewwel dibattitu Donald Trump beda jinterrompi ħafna u Biden beda every now and then jipprova jaddilu il-kummenti lura. Ħadmet, fl-opinjoni tiegħi ma tantx kienet ħadmet fl-ewwel dibattitu, però mbagħad fit-tieni dibattitu bdew jitfu l-microphones, jiġifieri il-moderator kellu ċans li jitfi il-microphones u dak id-dibattitu fl-opinjoni tiegħi dejjem rebħu hands down Joe Biden għaliex kienet diskussjoni li kienet ċivili u Trump ma setax juża his biggest strength, in my opinion, ġifieri l-strength ta' Trump huwa il-mod kaotiku kif iġib lilu nnifsu. Dakinhar ma setax ikun kaotiku u allura spiċċa biex tilef id-dibattitu fl-opinjoni tiegħi. Dajna, kemm se jkun b'saħħtu Biden jekk isir President biex iżomm post l-Amerika fuq quddiem tal-influenza biex ngħidu l-influenza tal-Amerika fil-politika barranija, jiġifieri ta' 78 sena qed naraw li forsi Biden jekk jirbaħ biex joqgħod terminu wieħed dan il-persuna li serva tantu ta' ħafna lill-Amerika għalmenu jkollu ċans ukoll jagħmel 4 snin bħala President, kemm se jkun b'saħħtu biex iżomm l-influenza Amerikana fil-politika barranija fl-isfond li għandek Russja pożizzjoni soda Vladimir Putin bħala President, iċ-Ċina u da kollu. Ara, f'dak ir-rigward bħala foreign policy nemmen illi anke personalment ma qbilx il-mod kif kienet handled, nemmen li il-foreign policy ta' Trump
taċċertu karattru ġdid il-foreign policy tal-Amerika. L-affarijiet kollha li għamlu d-demokratiċi, jekk kien il-ftehim tal-nuclear plan mal-Iran, jekk kien il-ftehim milux ukoll tal-UAE li kważi ħal il-premju tal-paċi Trump bih, tat karattru pjuttost differenti illi għalhekk illum demokratiċi qegħdin jikkampanjaw irridu rruħ lura fl-istess ħin tal-Amerika. Id-dubji li għandi dwar Biden per se bħala foreign policy, l-ewwel net biex terġa' treġġa' lura dak illi tixxaqqaq minn Trump mhix xi ħaġa li ħassir overnight. Irid jgħaddi ċertu perjodu, terġa' tibda relazzjoni diplomatiċi ma' ċerti pajjiżi, x'ħadd tagħmel man Nord Korea, Trump ħabideħ il-Kim Jong-un, Biden ħajamel l-istess ħaġa maċ-Ċina, ħanerġgħu nibnu bridges mal-UAE, x'ħanamlu l-Palestina u l-Iżrael, Ġerusalemm ħatibqa' bħala l-main capital city li taħdem edha kontra Joe Biden u nemmen li f'din l-elezzjoni l-foreign policy ma natax daqshekk importanza daqskemm ingħatat f'ta' qabel. Hemm il-kwestjoni tal-età. Issa ma rridx ninstema' b'mod diskriminattiv jew hekk imma da President li għandu 78 sena. Sekk forsi ħajkollu pjan li jagħmel Secretary of State li jkun enerġetiku, li kapaċi li ovvjament jivvjaġġa minn pajjiż għal ieħor, building relations again. Hemmhekk storja oħra hemmhekk Biden jista' jkollu rwol ta' kważi chairman iktar milli executive għal kwistjoni ta' kif tkun il-conduct. Però li nafu żgur fil-klass ta' climate change nafu li ħammorru lura għal Paris Agreement. Hemmhekk okay. U jrid li sal-2050 ikollna zero net emissions. Għal non-renewable, etc. Il-kwistjoni kollha minna per sejja kif qedlek l-età ta' Biden. Ġifieri għandu enerġija issa li ħajjivvjaġġa ċertu postijiet, enerġija diplomatika. Din l-elezzjoni kienet iktar bbażata on the grounds. Ġifieri anka qabel fl-elezzjoni l-oħra Hillary Clinton kellha a Secretary of State CV impeccabli. Trump kellu foreign policy li nafu b'xi mod xried. Din l-elezzjoni demokratiċi they focused mod individualista, ġifieri l-Amerikani x'għandhom bżonn iktar u iktar. Ħanerġgħu mmorru għal kif kienet il-foreign policy ta' Barack Obama. Ma nafux, naħseb l-ewwel they have to get their house in order, l-Amerikani, u mbagħad naħseb hemmhekk nerġgħu nimirħu għal barra. Fekket ħafna diskussjoni dajna, Alex, mill-kamp Repubblikan ġifieri minn Trump rajna ħafna politika ta' konfrontazzjoni anke fil-konfront taċ-Ċina. U dan jistanka jipperikola ċertu il-kummerċ biex ngħidu hekk. Imma mbagħad kif konnet insemmu, Trump bil-botti li kienet jgħaddi lil Kim Jong-un li spiċċaw kważi kienu qed jibżgħu li ħajibdew jisparaw il-missili u jgħajjat rocket men u dakol mbagħad spiċċaw iltaqgħu hemmhekk u ħadu bidej xulxin u baqgħu jiltaqgħu u mbagħad kien l-ewwel President li rifess biex ngħidu hekk qasam mar hemmhekk fid-DMZ bejn il-Nord Korea u South Korea, ġifieri dan l-istess Trump li jgħaddi d-diskors kollu, u mbagħad jirnexxielu jibni dawn il-pontijiet. Iva u le, ħanoħdu min-naħa l-oħra jekk jitla Biden. Illi Biden jista' u diġà stqar u jisu għamel commitment illi jerġa' jidħol fil-Paris Climate Accord li faċli mill-għada jista' jagħmilha għax firma. Jista' jerġa' jibda jagħti l-fondi għal World Health Organization li forsi kienet l-ikbar ħmerija li għamel Trump waqt pandemija globali bħal di toħroġ u tiċċaħħat il-flus tal-membership tiegħek lil World Health Organization, imma ma semmix Biden illa ħajerġa' isaħħaħ il-World Trade Organization fejn jisiru il-kawżi kummerċjali internazzjonali bej Boeing u Airbus, pereżempju, ta' biljuni ta' dollari euro. Allora, hemm trid tara Biden għal xi qed jagħti commitment. U għaliex jien ikolli ngħid għax Biden għandu l-movimenti interni ġod Democratic Party li hu formulat minn ċelluli differenti, qed jafsuh. Let's pack the Supreme Court, ħanerġa' niġu lura għal SCOTUS, Supreme Court of the United States. Qed jgħidu isma' la qegħdin hemmhekk id-disa 6-3 favur ir-Repubblikani. M'hemm xejn fil-Kostituzzjoni Amerikana li tillimita in-numru ta' imħalfin. Infatti Abraham Lincoln minn 9 kien tellaħħom 10, mbagħad 10 jiġu 5 jiġu ndaqsa jerġgħu niżlu 9. Allora dan qegħdin jafsuh. Żid u appunta inti imħalfin demokratiċi hemm. Mela dika waħda. L-oħra l-istati tant huma
diżugwali, Kalifornja b'40 miljun għandha żewġ senaturi, Wyoming b'400,000 daqs Malta għandu żewġ senaturi. Mela jista' jaqsam Kalifornja ma' żewġ stati Nord Kalifornia, South California. U again fil-Kostituzzjoni m'hemm xejn dwar li jżid l-istati għal jista' jidħol minn hemm. Jista' wkoll ibiddel il-filibuster rule ġol Kongress illi l-kwistjoni tas-60% biex jgħaddi ma jagħtix lill-Repubblikani fl-oppożizzjoni illi jistgħu jwaqfu lid-Demokratiċi li jkollhom il-maġġoranza biex iwaqfuhom bil-filibuster. Imma kollox ħajkun jiddependi jekk Biden iġibx il-White House, is-Senat u l-Kongress. Is-Senat għadu imballo, is-Senat għadu mhux. U s-Senat ġeneralment dejjem ikun xaqleb lejn ir-Repubblikani. Ħa ngħaqdu fil-parti l-oħra tal-istudju fejn hemmhekk hemm Samuel se jkun qed jagħmel intervista ma' Dr. Alfred Sant. Nsemmilkom ġdidi għal-kollega tiegħi issa ser inkun qed ningħaqdu ma' ħadd ħlief l-eks Prim Ministru mexxej Laburista Dr. Alfred Sant. Dr. Sant ma nafx qed tismani. Ejwa, nselmulek u nringrazzawk tal-li naqat magħna għal dan il-programm. Dr. Sant, qed nisimgħu li ovvjament il-polls qed jindikaw li hemm rebħa għal Biden nofsi ħajkonna wkoll l-exit polls mingħand is-CNN li huma accurate ħafna u jistgħu jindikaw ukoll stampa iktar ċara ta' kif inhi s-sitwazzjoni. Biden fit-tmun tal-White House, kif tinbidel l-Amerika? Ma tistax tajt li Biden se jirba jew wasal biex jirba. Anki meta jista' joħorġu l-exit polls se jkunu fuq sample limitat tal-votazzjoni kollha li qed issir għall-President Amerikana, fis-sens li parti sostanzjali mill-votazzjoni saret minn qabel u saret anki bil-posta, ħaġa li mhux bla preċedent, imma ma saritx dal-volum milli ġej, l-elezzjoni li għaddew. Allora ma naġlux fuq il-ħaġa, jiena nixtieq jirbaħ Biden. Ma miża sekċara għax anki Trump wara kollox bil-teknoloġija tiegħu u l-metodu tiegħu mexxa kampanja ngħidilha jien formidabbli, m'hemmx fuq jew deskrivija. Kien the underdog għal xi raġuni oħra fl-opinion polls, l-investigazzjoni ta' stħarriġ, imma għamel kampanja qawwija ħafna. Kif tinbidel is-sitwazzjoni jekk jirbaħ Biden. L-ewwel is-sitwazzjoni ekonomika u internazzjonali tal-Istati Uniti hija dik li f'kuntest ta' globalizzazzjoni hemm ċans kbir li ġejjin li ma tibqax is-superpotenza ewlenija tad-dinja. Ovvjament l-Amerikani mhux jgħidu għadi l-ħaġa ma qed irreżistuha. Trump għamela bil-mod tiegħu billi jiġbed l-Amerika lura fil-frontieri tagħha, ħadd teori jagħmilha b'mod ieħor. U l-metodoloġija ta' Biden se tkun differenti żgur minn ta' Trump li tkun hemm Biden fil-White House. Li jerġa' jmur lura wisq sistema ta' trattament multilaterali fil-mod kif isiru l-affarijiet. Mhux aktar ras imbras l-Istati Uniti ma' ċina, ma' Russja, ma' l-Ewropa, imma jekk hu possibbli anki f'kuntest multilaterali kif kienet l-operazzjoni dinjija ta' 6 snin. Ġifieri jkun hemm qbil fil-World Trade Organization, dak li għandu xaqsam bil-negozjati mal-Iran, dak li għandu xaqsam mal-bidla tal-klima, tal-affarijiet li għandhom xaqsam mal-bidla tal-klima. Li kien hemm ftehim multinazzjonali tad-dinja kollha jkun possibbli. Dak se jimxi fuqha naħseb jien Biden se jipprova mmexxi lura lejn dik it-triq. Imma mbagħad il-fondamentali politiku, ekonomiku u soċjali tal-ekonomija dinjija u tal-politika dinjija sibqgħu l-istess. L-Istati Uniti li jridu dinja globalizzata jisostnu d-dominanza tagħhom. Dik se tinħadem mbagħad mod ta' kif Biden jekk President se jirrelata mal-Ewropa, żgur mhux l-istqarrijiet brutali u naħseb xejn effettivi ta' Trump illi fissex li ġellet l-Ewropa mal-Istati Uniti li ma kienx hemm lokalija fil-fema tiegħi, imma hemm mod kif tikkompeti mod differenti, il-mod kif tiġi trattata l-kwistjoni tat-tassazzjoni tal-multinazzjonali, speċjalment fuq livell tad-diġitali, l-erba' kbar Amerikani illi jagħmlu profitti mad-dinja kollha. Imma ma jħallsux taxxi mad-dinja kollha, forsi jħallsu ftit fl-Istati Uniti. Il-kwistjoni tal-klima, il-kwistjoni tal-Iran, u naħseb illi hemmhekk ikun hemm il-bidla
sostanzjali illi jkun hemm tfittxija mingħand tal-Amerika għall arranġamenti multilaterali u aktar milli konfronti bilaterali illi hija kruċjali fil-ħaġa. Minna ħalora mbagħad imma il-problema li se jkollu Biden hija kif isostni il-tkabbir ekonomiku li Trump ġab fl-Istati Uniti. M'hemmx dubju li taħt l-amministrazzjoni Trump qabel daħlet il-marda tal-Covid, l-imxija tal-Covid, l-ekonomija Amerikana kibret bil-kbir. U effettivament mbagħad kieku ma kienet se tmexxija ngħidilha jien stupida ta' Trump fuq il-livell tal-tmexxija tal-Covid fl-Istati Uniti, kien jibqa' jieħu l-kredtu għal tkabbir ekonomiku. Allura hemmhekk il-problema ta' Biden se tkun kif jerġa' jaqbad ma' tkabbir ekonomiku li ġab Trump u li jotor minħabba il-Covid. Allura fuq dal-livelli, wieħed jistenna li jkun hemm amministrazzjoni Biden tkun fil aktar xjentifika fil-mod kif tmexxi l-imxija tal-Covid fl-Istati Uniti. Ma jistax ikun li pajjiż bħal dan jibqa' jkollu l-aktar mortalità qawwija fid-dinja. Kif jista' jkun? U m'hemmx dubju li waħda mir-raġunijiet ta' din kienet tmexxija zoppa tal-amministrazzjoni Trump bil-ħaġa. Ħarset biss lejn naħa ekonomika u nsiet li l-ekonomiku jimxi jitfid ma' tmexxija sanitarja. Lili minn hekk imbagħad ukoll hemm kriżi kbira li għandu x'jaqsam mas-sigurtà interna fl-Istati Uniti. Il-mod brutali kif jimxu servizz ta' sigurtà mal-komunità ta' Suez u mal-komunità wkoll tal-Ispanjoli wara kollox, u kif din il-kriżi li ilha t-tek taqbad tħeġġeġ daw l-aħħar 8 xhur 9 xhur 10 xhur tista' tiġi moderata b'mod li jinħabb huwa ġust mal-komunitajiet kollha, speċjalment mal-komunità sewda fl-Istati Uniti. Forsi din tkun l-akbar sfida tal-amministrazzjoni Biden jekk se jkun hemm waħda is-snin li ġej fuq dak li għandu x'jaqsam mal-politika interna Amerikana. Fl-aħħar net qabel ngħaddu diskussjoni għal panel f'dan l-istudju ieħor. Sit awtorevoli The Guardian qed jirrapporta li Trump jaf li ma jaċċettax ir-riżultat elettorali li jkollna llum jew fil-jiem li ġejjin, ir-riżultat uffiċjali. Forsi kemm nista' l-inċertezza din kemm ir-relazzjonijiet diplomatiċi tal-Amerika u anke forsi ekonomikament il-pajjiż. Isem, Donald Trump ma tistax tipprevedi kif se jaqbes, isu żrinġ, daqqa jaqbes naħa, daqqa jaqbes oħra. L-element li daħħal f'da sens u element perikolus ħafna. Kont tisma' pereżempju diskussjoni bejn ġurnalisti tal-punent, Amerikani, Ingliżi, kontinentali, fuq din ħaġa, fejn qalu argument bħal da jista' jwassal għall-vjolenza interna fl-Istati Uniti. Ġifieri nies li kontestaw ir-riżultat billi jħorġu jisparaw fit-toroq. U hemm ħafna milixjas bħalissa li anke lesti li jagħmluha. Huma qalu tal-ġurnalisti bir-raġun, soltu dal-affarijiet ngħiduhom meta jkun hemm elezzjonijiet jinnaf f'ċerti pajjiżi Afrikani jew forsi Asjatiċi jew forsi tal-Amerika Latina. Din l-ewwel darba li qed nismgħu ssir tintqal u bis-serjetà qed tissir u qed tintqal fl-Istati Uniti. Ġifieri aktar minn kemm se jwassal kemm se twassal il-pożizzjoni ta' Trump għal affarijiet politikament rilevanti, naħseb aktar il-problema hija s-sigurtà. Jekk inti toħloq problemi ta' ġlied intern fl-Istati Uniti, li naħseb illi jagħmel jagħti sinjal ikraħ ħafna mad-dinja kollha. Lil minn hekk Trump jista' jikkontesta mbagħad ir-riżultati elettorali fil-Qorti Suprema fejn imbagħad qed jintqal li għandu l-maġġoranza tal-ġudges tal-maġistrat tal-mannim favur tiegħu. Din hija xi ħaġa dejjem tintqal meta jqu diskussjonijiet hekk fl-Istati Uniti. Kienet għamet b'xi mod meta kien hemm John Kennedy li kien rebaħ lil Nixon, ma kienet għamet ukoll meta kien hemm riżultati oħra aktar li plej żmienna, meta pereżempju George Bush kien ġie kontestat fir-riżultat li ġab fil-elezzjoni presidenzjali kien niftakar tajjeb tal-92 naħseb kienet. Hemmhekk kien hemm kulħadd joqgħod jiċċekkja kif jivvotaw in-nies bit-tikketta li kien hemm u kienet waslet anke għall-Qorti Suprema. Imma kienet ġiet riżolta b'mod paċifiku. Darba kif qed jilagħba Trump
L-uniku periklu li nara jien huwa li jistakka ċerta violenza li probabbilment dejjem għandix tkun meta nitkellmu fuq elezzjoni presidenzjali tal-aqwa stat tad-dinja. Nirringrazzawk Dr. Alfred Santa dak il-kollegament telefoniku f'dan il-programm. Edward, issa ngħaddi linja lura lilek li d-daħna tal-istudio tiegħek. Grazzi ħafna hemmhekk Samuel, se jkollna ħafna aktar intervisti fosthom anke mal-ambaxxatur Malti bbażat fil-kapitali tal-Istati Uniti, Washington DC, u se jkollna aktar anka informazzjoni dwar il-proċess elettorali, kif issir l-elezzjoni, kif Biden u Trump huma fuq l-ebda polza tal-votu l-poplu Amerikan imur jivvota u hemm dawn il-famuż kulleġġ tal-elettori, ġifieri l-Electoral College biex ngħidu hekk. Ġifieri dan kollu se jkun f'dan il-programm imħawwar li qed nippreparawkom u preparajna b'ċertu ta' filgħodu nerġgħu nibdew bi programm speċjali fejn nibdew ntukom l-ewwel riżultati fejn se tkun qed sejra l-elezzjoni u anke llum għandna rokna importanti dwar l-swing states, dawk l-istati li mistennija jiddeterminaw fejn se tmur l-elezzjoni. Iżda għalissa se nagħmlu waqfa reklam nirġu lura b'aktar diskussjoni hawnhekk fl-istudju. Lura ma'kom eżis telespettaturi, elezzjoni presidenzjali 2020, l-elezzjoni presidenzjali fl-Amerika li għajnejn id-dinja qiegħda fuqha bħalissa, election night qed joqrob aktar u aktar dal-waqt ukoll li kollna l-ewwel exit polls nibdew nirrapportawkom ukoll mill-medja internazzjonali, infakkarkom għada fis-6 ta' filgħodu programm speċjali li jkompli mis-6 il-qudiem fuq l-ewwel riżultati, l-ewwel indikazzjoni fejn se tkun qed tmur din l-elezzjoni. Iżda kif konnet nitkellmu qabel, Brendan, din l-elezzjoni mhix il-poplu Amerikan qed jiġi mistiedna mhux biss biex jeleġġi jivvota għal president li jrid imexxih għal 4 snin, iżda anka għandek elezzjoni pereżempju għas-Senat. Nafu li fl-Istati Uniti għandek id-djarkija, ġifieri għandek żewġ tikmamar, il-Chamber of Deputies, il-House of Representatives biex ngħidu hekk qisu mhux qisu il-Parlamentu, ġifieri huma d-deputati u mbagħad għandek is-Senat, ġifieri Malta kellnek aħna fl-antik fl-1920.
Jiġifieri mhux biss importanti l-elezzjoni presidenzjali drammatika kemm drammatika u kif issir ma' President mingħajr maġġoranza fis-Senat. Diffiċli biex ikollu dik iċ-ċertu saħħa u jgħaddi ċertu liġijiet. Fis-Senat u fil-House, mela, biex nispjegaw anke għat-telespettaturi li qed jarawna. L-elezzjoni fil-House issir kull sentej. Jiġifieri, jekk inti membru parlamentari l-Amerika, is-siġġu tiegħek huwa biss għal sentej, kull sentej terġa' tmur għall-elezzjoni. U mbagħad is-Senat issir is-siġġu tiegħek ikun għal 6 snin. Kull terminu ikun hemm elezzjoni għas-Senat, però by rotation. Jiġifieri qed ngħidu jekk għandek siġġu ikollok sentej minnhom ikollok 33 seats up for election, ta' wara jkollok 34 seats u mbagħad terġa' 33 seats. Illum apparti l-elezzjoni presidenzjali għal daqstant għandna l-elezzjoni għal-House għas-siġġijiet kollha tal-House u l-elezzjoni wkoll għal terz tas-Senat. Jiġifieri jekk naraw anka l-swing states u kif jista' jaffettwaw il-kandidati li jkun hemm mas-Senat, it is very important. Jiġifieri għaliex anke jekk ikollok pereżempju kandidat tajjeb ġewwa swing state, kapaċi jew ma jkunx kapaċi iġiblek ammont ta' voti għal partit tiegħek li fl-aħħar mill-aħħar jgħinuk biex tirbaħ dak li swing state. Apparti il-fatt illi President meta jiġi biex jgħaddi l-leġiżlazzjoni mill-Parlament Amerikan, jekk ikollu il-kontroll kemm tal-House u anke tas-Senat, dik tagħmillu ħafna iżjed faċli. Hemmhekk ikun f'pożizzjoni komda. Niftakru meta Obama daħħal Obamacare. Hemmhekk kellu il-kontroll taż-żewġ chambers. Jiġifieri anke meta bdejna nitkellmu fuq l-impeachment. Jiġifieri Trump biex jitneħħa l-impeachment id-Democrats kellhom il-kontroll tal-House. Tneħħa mill-House of Representatives. Weħel fis-Senat għaliex Trump kellu l-maġġoranza fis-Senat. Importanti ħafna. Importanti. Baqa' hemmhekk. Baqa' hemmhekk minħabba s-Senat. Minħabba s-Senat. Kieku id-Demokratiċi kellhom kontroll tas-Senat għalkemm riedu żewġ terzi. Però kieku l-każ kien li kien ikollhom kontroll setgħu ineħħu. Ħana naqdu fil-parti l-oħra tal-istudju nkomplu b'aktar diskussjoni hawnhekk ma' Alex u Dajna. Samuel għandek xi ħadd ieħor biex mistieden ieħor biex nagħmlu intervista qasira dwar l-analiżi ta' din l-elezzjoni presidenzjali. Ekku Edward, grazzi mill-ġdid miegħi fuq il-linja permezz ta' Skype għandna l-editur tal-Gazzetta The Times of Malta, Herman Grek. Herman, insellimlek ma nafx xi tismani. Insellmilkom iva. Herman, mill-lat ġurnalistiku, iż-żewġ kampanji ta' Trump u Biden, x'kienu l-aktar karatteristiċi li laqtuk? Ma tantx rajna sorpriżi li rajna il-Donald Trump jeleva kważi il-presidenza tiegħu b'mod isa fuq steroids ngħidilha jiena, rajna iżjed diskors diviżiv, iżjed miżoġiniżmu, iżjed razziżmu u għamel ċertu affarijiet li qatt ma kont nistennihom li jkollok president li applika biex joħroġ mid-WHO pereżempju f'nofs pandemija hija totalment ġennata. Minnaħa l-oħra kellek il-Biden li kif taqbad tajt, naħseb mhux li daqshekk eċit Amerikan, imma l-inqas isu qed jgħid li jismajna nġib ċertu stabilta u inqas knee-jerk reactions li kważi karatterizzat dik li kienet il-presidenza ta' Donald Trump. Tinsix li fl-aħħar 4 snin Donald Trump għamel l-affarijiet kollox bil-maqlub, anqas dik l-opinjoni tiegħi fej qed nitkellmu fuq persuna li ma semax mix-xjenzati, persuna li ma jemminx fil-climate change, kien moħħu dejjem fil-polls u ħaseb li l-presidenza kienet kważi talk show Amerikan daw ir-reality shows li spiċċat ġraw affarijiet li mhux tal-li influenzaw biss il-poplu Amerikan li rajna kważi beda trend madwar id-dinja kollha fejn rajna daw il-politiċi ngħidulhom right wing li jaħsbu li qegħdin f'talk show minflok u qegħdin jagħmlu show għan-nies minflok qegħdin immexxu pajjiż u meta inti qed tmexxi l-Istati Uniti mhijiex ċajta.
Ovvjament hemmhekk smajnik voċiferu kontra il-President Donald Trump. Bħalek hemm ħafna. Tajb ukoll imma nfakru dan Trump ġab miegħu wkoll tkabbir ekonomiku ħafna iktar impjiegi fl-Amerika, ma dan kollu qed ikun meqjus l-underdog. Għaliex dan fl-opinjoni tiegħek? Ċara, ovvjament, ġietlu ħażin anyway il-COVID kif kellmu ta' qabli, il-fatt li inti kollok fija f'nofs pandemija u qed tipprova tiġġieled għal postok mhijiex faċli, imma da fl-aħħar mill-aħħar inti tort lil Trump li Trump jaħseb li l-COVID hija xi ħaġa isa titmelħu biha. Ġifieri da jrid ikeċċi lil Fauci, l-espert li għandhom l-Amerika fuq il-COVID, ġifieri ċertu ġennati li qed naraw qatt ma rajthom f'ħajti. Allora ġara, meta inti għandek l-Amerika b'wieħed mill-ikbar rati ta' mwiet u minħabba l-COVID u l-fatt li dina il-COVID edha kważi out of control fl-Amerika, jgħidu li Trump tilef l-elettorat iżjed anzjan, x'ovvjament din taffettwa l-iżjed anzjani. Imma kif taf inti għalkemm probabbli Biden jirbaħ il-maġġoranza l-lejla, nafu x'ġara 4 snin ilu, Hillary Clinton rebħet ukoll il-maġġoranza u spiċċa President Donald Trump. Li hemm differenza li waqt Hillary Clinton lejlet l-elezzjoni kienet il-vantaġġ tagħha xi 4%, Biden għandu vantaġġ ta' 8%. Ma da fl-aħħar mill-aħħar jgħod kollox l-Electoral College u jekk l-swing states jerġa' jkun fortunat kif kien 4 snin ilu Donald Trump, allura ħajjerġa' jkollna lilu għall-4 snin li jmiss u għall ħares. Herman Greg, grazzi ħafna tal-li naqgħod magħna f'dan il-programm. Edward naddi ir-reġija lura lilek. Grazzi ħafna Samuel u nsellem ukoll l-editur tat Times Herman Grek li wkoll għaddilna il-kummenti u l-veduti tiegħu ċari ħafna anti-Trump. Imma ovvjament kulħadd għandu id-dritt tiegħu. Dajna, se nsaqsik naqressa fuq il-żewġ kandidati għal Viċi President, ġifieri intqal ħafna li jekk il-Kamp Demokratiku jirbaħ Kamala Harris se tkun qed tmexxi aġenda ferm iżjed liberali saħansitra minn Trump, skużawni, minn Biden, minn dik ta' Biden. X'idrilha fuq dawn iż-żewġ kandidati? Għandek il-Mike Pence li ovvjament serva diġà 4 snin ta' Viċi President li t-leminija ta' Trump u Kamala Harris, li kienet waħda kif konnet nitkellmu l-ewwel waħda mill-kontestanti fl-elezzjoni primarji għad-Demokratiċi. Jien ħaniħdok għad-dibattitu li kien hemm bejn Kamala Harris u Mike Pence. Hemmhekk ħareġ il-karattru b'saħħtu ta' Kamala Harris li literalment overshadow tattit il-karattru ta' Mike Pence. Mike Pence, in-naħa tar-Repubblikani Demokratiċi hija pjuttost bil-kontra nemmen jiena għalfejn. Għandek Mike Pence overshadowed bil-President minnu nnifsu. Min-naħa l-oħra, bejn Joe Biden u Kamala Harris, issa di interessanti wkoll fil-politika Amerikana, relazzjoni bejn il-President u l-Viċi President. Joe Biden u Barack Obama kellhom din il-bromance bejnietom, jiġifieri anke Barack Obama qabel ma ħareġ mill-aħħar leġislatura tiegħu kien ta' lil Biden the highest honor. Issa meta tara l-karattru ta' Kamala Harris mbagħad u Joe Biden, Kamala Harris għandha dik il-grinta enerġetika li forsi Joe Biden għandu dik id-daqxej ta' fatherly figure. Ir-relazzjoni bejnietom tista' taħdem u tista' le għalfejn għax hemm kwistjonijiet li huma ma jaħdmux, ma jaqblux per se, eżempju ma jaqblux per se ma hemm bażi taqbil fuq kif għandha taħdem is-sistema ta' saħħa. Fil-każ ta' Kamala Harris tgħid li għandha tkun part li kważi bl-insurance, il-private insurance. Joe Biden xi ftit inqas. Jiġifieri il-karattru ta' Kamala Harris meta id-Demokratiċi resqgħu din in-nomina biex tkun Viċi President, ħafna interpretawha bħala mossa kważi biex jattiraw ċertu voti li setgħu intilfu mid-Demokratiċi mill-aħħar leġislatura li kienet saret. Allura hemmhekk qed naraw kważi tentattiv ieħor għad-Demokratiċi biex tinkiteb terġa' l-istorja. Ejja ma ninsewx li din Viċi President għandha storja il-familjari tagħha
huma immigranti li emigraw l-Amerika, però ovvjament waslet f'ċertu high rank u hija l-ewwel mara ta' dak il-karnaġġon li hija nominata għal dik il-kariga għolja fl-Istati Uniti. Iktar minn hekk għandha karriera impeccabbli. Għandha ħsibijiet liberali illi x'inhi tagħmel qed tattira l-grupp li jissejjaħ in-New Congress. In-New Congress dan ħareġ bħal Alexandra Cortez, kemm ħafna jsegwuha. Da ħareġ minn dal-aspett, jiġifieri Kamala Harris, id-Demokratiċi qegħdin jattiraw grupp illi seta' f'dawn l-aħħar 4 snin ħassewhom abbandonati fl-aħħar mill-aħħar. Minnaħa l-oħra Mike Pence, x'intara d-dibattitu tinduna kemm Mike Pence literalment huwa puppet ta' Trump. Kamala Harris u Biden, they are their own character, but at the end of the day, Kamala Harris hija iktar b'saħħitha, għandi iktar grinta f'dak is-sens biss minn Joe Biden. Tarġa. 4 snin oħra. Dik l-ambizzjoni tagħha. Dik l-ambizzjoni tagħha fl-aħħar mill-aħħar, jiġifieri ħafna jinterpretawha ħadet li ridet. Jiena segwejt il-kampanja tagħha mill-bidu, oġbitni, però ovvjament hemm il-kwistjoni kollha kienet li qabdet inniżla x'kellha xi nies mit-tim tagħha li kien hemm ċertu miscoordination bejniethom. Imma eventwalment bin-nomina tagħha ħafna kienu li ħadet dak li ridet eventwalment. Naħseb xi darba ħan nitkellmu fuq l-ewwel President mara Amerikana. Ma nafx jekk tkun xi imma. Alex, ejja mmorru fuq il-proċess tal-elezzjoni Amerikana x'huwa kumpless ħafna dan. Hawn min jgħidlek mhuwiex fair għaliex kif jista' jkun ikollok kandidat li ma jirbaħx il-vot popolari imma jikseb il-presidenza, jikseb l-ola karika fil-White House, imma mbagħad għandek il-kummentu l-oħrajn isma' din hija elezzjoni federali bi storja kbira, biex ngħidu hekk, l-istorja kbira, u dik hija sistema li għandna naċċettaw għax dan huwa qed nitkellmu fuq l-Istati Uniti, stati federali. Forsi vera wasalna għal żmien ta' reviżjoni tal-Kostituzzjoni Amerikana, kif kont qed ngħid qabel. U l-iktar punti li wieħed jiffoka fuqu huwa il-formazzjoni tas-Senat. Dawk il-100 siġġu 2 għal kull stat ma jirrappreżentawx ammonti ta' popolazzjoni jindaqs. Kif kont qed ngħid qabel, California b'40 miljun, Wyoming b'400,000 u kull wieħed minn dawn l-istati għandu żewġ rappreżentanti, żewġ senaturi. Allura l-kulleġġ elettorali dak li jkun ħajmur jipprova jaqbad l-ammont ta' siġġijiet elettorali min-naħa biex imbagħad ikun jista' jiswingja n-naħa l-oħra. Għalhekk il-moviment qawwi ħafna ġol Kamp Demokratiku, imma mhuwux is-sens komuni tad-demokratiċi kollha, jiġifieri dawn huma small cells biex ngħidlek li qed jimbuttaw lil Biden. Jiġifieri għandhom ngħid Biden ma tantx jagħti kasom ukoll, imma it will be at his own peril. Għax jekk jerbaħ il-White House, is-Senat u l-Kongress, il-Parlament, il-House of Reps, u ma jagħmilx dawn l-emendi, mela kapaċi illi il-Repubblikani jkunu vera qawwija fl-oppożizzjoni u fi żmien sentejn oħra jerġgħu jerbħu is-Senat. U hemmhekk ħajeħlu anki għax jekk mhux sa juża din il-window of opportunity ta' dawn is-sentejn biex jagħmel riforma kostituzzjonali, tingħalaqlu l-window għax hu jista' jippakkja l-Qorti Suprema issa f'daw is-sentejn għax dik ma hemm xejn li waqfu mill-Kostituzzjoni, għax dik hija liġi ordinarja l-Judicial Appointments Act ta' 1789 illi biha jkun jista' jemenda. Imma jrid ikun jista' jgħaddi mill-House of Reps, mis-Senat u bil-President mhux qed jivvitoja. Jekk ħajibblukkaw lu s-Senat hemm wara sentejn għax jitilgħu fis-Senat, mela skotu Supreme Court of the United States. F'daw is-sentejn imma u stess isu qed juri li qed jagħti każ kamp li ma jridx ikun militanti wis anti-Republican. U kamp li qed jgħidu isma' this is our moment in history. Wara 200 sena ta' storja Amerikana ċari li aħna di rridu nbidluha. Irridu nbidlu kemm is-Supreme Court, irridu nbidlu anki l-istati li hemm ġo Senat. Però qatt ma kien hemm President
illi kien les li jaħu dar riskju. Kien hemm fis-seklu ta' qabel dan, fl-1800s, kien hemm diversi emendi kostituzzjonali jew kellha tal-liġi ta' judicial appointments minn 1789, semmejt il-Abraham Lincoln qabel li tellaħħa sa' 10, mbagħad instaddu għax ġew pari pass 5-5 u rridu jerġgħu jinżlu għal 9. Kien hemm min niżilhom għal 6 biex jeħles minn imħalfin għax għalhom għandhom iktar minn 70 sena. Issa bħal dik li nisimgħu li qed jiġri fil-Polonja u jgħidulhom li hija kontra r-rule of law. Mela ara hawnhekk jekk hux rule of law jew kellha rule by law. Imma il-qofol huwa li Biden għandu opportunità, għandu window of opportunity biex ibiddel il-proċess elettorali, ibiddel is-Senat illi jikkonferma u jbiddel is-Supreme Court li jiġġudika fuq kwistjonijiet li ħajkunaw anki minn wara l-lejla l-qudiem. Ħammorru għal Samuel, mbagħad ħankomplu bid-diskussjoni jekk jixfer ukoll li the winner takes it all fl-istati. Hemm żewġ stati biss li hemm xi ħaġa rappreżentattiva, imma l-bqija jiġifieri tirbħu 51% u għal 49 għal kontrarju u tirbħu b'70% u l-kandidat li ieħor ikollu 30%. The winner takes it all, tiħu kollox. Imma ħammorru għanna ħal-ħora tal-istudio għaliex Samuel se jgħaddinna osservazzjoni interessanti ħafna dwar dawk magħrufa bħala l-swing states, dawk l-istati li jkunu qed jilagħbu x'inhu huma dawn. Fidejk Samuel. Iva Edward, kif qed tajjeb int li swing states dawn huma stati għandna 8 dis-sena minnhom dawn huma stati li iġorru ħafna minnhom electoral votes, iġorru ħafna electoral votes għabbażi tal-popolazzjoni ovvjament li hemm f'dawn l-istati u l-electoral votes li huma essenzjali sabiex il-kandidati rispettivi Donald Trump u Joe Biden jieħu il-maġġoranza tagħhom ta' 270 electoral votes sabiex huma jkunu jistgħu mbagħad isiru ovvjament il-President tal-Amerika. Kif għedna minnhom għandna 8 din is-sena għandna kif qed turina ir-reġija forsi turina hekk għandna 8 stati li huma swing states din is-sena dawn huma Arizona, Florida, Georgia, Michigan, North Carolina, Ohio, Pennsylvania, Wisconsin u daw 8 stati f'daqqa b'kollox iġorru total ta' 135 vot tal-elettorati, ġifieri 135 vot tal-elettorati. Jekk ħafna mill-kandidati jirbħu ħafna minn dawn l-istates, ovvjament daw iġorru pis li wassalhom sabiex jieħu l-maġġoranza aktar malajr ovvjament they secure the presidency kif jgħidu bl-Ingliż. L-ewwel stat għandna l-istat ta' Arizona b'kollox għandu 11 il-vot tal-elettori. Biden bħalissa mill-post li għandna sissa jidher li qed b'4 punti perċentwali fuq quddiem u l-eluq ta' dan l-istat l-eluq tal-votazzjoni huwa fit-3 ta' filgħodu fil-ħin ta' Malta. Ovvjament hemmhekk il-ħin fl-Amerika qiegħed lura. Fl-2016 Trump rebaħ dan l-istat b'4%, fil-fatt kien ġab maġġoranza ta' 49% fil-waqt li Hillary Clinton kienet ġabet 45.5%. Ta' min jinnota li l-aħħar demokratiku li rebaħ dan l-istat fil-elezzjoni presidenzjali kien ir-raġel ta' Hillary Clinton, Bill Clinton fl-1996 kontra Bob Dole. Kien forsi tmexxina għall-istat li jmiss għandna l-istat ta' Florida li fih 29 vot elettorali, ġifier Trump fuq dan l-istat mill-exit polls li għandna s'issa jidher li qed vantaġġ ta' ġiex punti perċentwali u l-eluq tal-ħin tal-votazzjoni ta' dan l-istat huwa fis-sija ta' filgħodu. Fil-fatt tant kemmu biex ngħidu hekk stat li huwa importanti biex ngħidu hekk għall-kampanja ta' Donald Trump li Melania Trump dal-għodu votat sabiex dan ikun ovvjament tentattiv tal-aħħar sabiex jikkampanjaw kemm jifilħu f'dan l-istat sabiex jirbħu dawk 29 vot elettorali. It-tielet stat li huwa swing state biex ngħidu hekk huwa l-istat ta' Georgia li ġormjew 16 il-vot ta' l-elettori u l-aħħar demokratiku li rebaħ dan l-istat kien Bill Clinton fl-1992. L-eluq tal-ħin tal-votazzjoni f'dan l-istat huwa fis-sija ta' filgħodu. Nimxu għal l-swing state li jmiss huwa Michigan li ġormjew 16 il-vot ta' l-elettori. Biden jinsab fuq quddiem sew mill-polls li hemm s'issa jinsab il-quddiem b'12 punt perċentwali u l-eluq ta' dan il-poll huwa fis-satej ta' filgħodu nerġgħu nfakru fil-ħin ta' Malta u mhux il-ħin tal-Amerika. Fl-aħħar sigħat aktar mill-swing state kif qed ovvjament dan kien kollox qed juri dan l-istat qed ixaqleb favur aktar lej Biden. North Carolina l-swing state li jmiss stat li ġor 15
il-vot ta' l-elettori. Biden ukoll kien jinsab fuq quddiem f'dan l-istat u l-elu tal-ħin tal-vot huwa fis-sija u nofs tal-ħin ta' Malta. Dan l-istat tajjeb ngħidu huwa kruċjali għal Trump jekk irid jirrepeti s-suċċess li kellu fl-2016 kontra Hillary Clinton. Fil-fatt dan l-istat hemm fl-2016 huwa rebħu b'maġġoranza ta' 50.5%. Madankollu jidher li tul din il-leġislatura dan l-istat seta' naqqas f'dan l-istat Trump seta' naqqas ftit mill-vantaġġ li kellu. Stat ieħor Ohio b'18 il-vot elettorali mill-ħin tal-vot jalaq fis-sija u nofs tal-ħin ta' Malta. Fi żmieniet moderni l-ebda Repubblikan li rebaħ il-White House ma tilef l-istat Ohio għalhekk huwa importanti li hawnhekk Trump jassigura rebħa li sara f'18 il-vot tal-elettori. L-aħħar ġistati Pennsylvania li ġormju 20 vot tal-elettori l-ħin tal-votazzjoni hawnhekk jalaq fis-satejn ta' filgħodu. Biden illum kien hemmhekk ovvjament dan huwa kif ngħidok il-home state tiegħu huwa mifhum ukoll li r-riżultat ser ikun qed isegwih minn hemm possibilment anke jekk ikun huwa qed jirbaħ din l-elezzjoni anke l-victory speech l-ewwel diskors tiegħu isir li minn hemmhekk. L-aħħar swing state Wisconsin ġormiju 10 voti tal-elettori, Biden kien hemm bil-qudiem hemmhekk ukoll b'2.9 x'kien kellna l-aħħar polls u dan il-vot jalaq fit-3 ta' filgħodu. Dak kien l-istat li fl-2016 b'sorpriża intrebaħ minn Trump b'inqas minn 1%. Ngħaddu issa sabiex insegwu wkoll servizz li jurina wkoll anke kif taħdem il-kampanja fl-Amerika kif huma il-proċess elettorali fl-Amerika. Presidenzjali tal-Istati Uniti. Elezzjoni li kull 4 snin tiġġenera interess dinji anki għaliex min jiġi elett ma jinħatarx biss president, iżda jkun il-kap kmandant tal-aktar armata qawwija fid-dinja. L-Amerika hija magħmula minn 50 statu l-elezzjoni presidenzjali meqjusa bħala waħda indiretta. Iżda xi jfisser dan? L-ewwel nett il-kandidati fosthom Donald Trump u Joe Biden li ilna nisimgħuhom jitbaqqu u jaħduha kontra xulxin ma ssibhom fuq l-ebda polza tal-vot. Allura kif jiġi magħżul il-President? F'kull stat issir l-elezzjoni fejn il-poplu jażel dawk magħrufa bħala l-elettori. Dawn l-elettori mbagħad ikunu huma li fil-kulleġġ elettorali formalment jażlu il-President. Kull stat għandu numru stabbilit ta' elettori skont il-popolazzjoni f'dak l-istat partikolari. Interessanti il-fatt li il-vot taċ-ċittadini Amerikani mhuwiex wieħed rappreżentattiv. Biex nagħti eżempju prattiku, stat partikolari għandu 10 elettori u 6 minnhom jappoġġjaw lil kamp Repubblikan u l-4 l-oħra jinsabu fuq in-naħa tad-Demokratiċi. Kemm il-darba l-kamp Repubblikan jirbaħ anki b'maġġoranza minima, l-4 elettori tad-Demokratiċi ikunu kostretti jeqilbu fuq ix-xaqliba l-oħra, taħt il-prinċipju illi r-rebbieħ jieħu kollox. Din tista' ġġib sitwazzjoni fejn min jikseb il-maġġoranza tal-elettori ma jkunx kiseb l-appoġġ nazzjonali tal-poplu. Hekk ġara 4 snin ilu bejn Donald Trump u Hillary Clinton u fis-sena 2000, meta George W. Bush għeleb lil Al Gore. Għalhekk f'kull elezzjoni jkun hemm taqtija ħarxa għal stati meqjusa bħala vitali minħabba l-ammont kbir ta' elettori illi jġorru. B'kollox hemm 538 elettur fil-kulleġġ li jaħtar il-President, għalhekk b'matematika sempliċi il-kandidat irid jikseb 270. Dan in-numru meqjus bħala numru maġiku huwa importanti sabiex ipoġġik fit-tmun tal-aktar pajjiż qawwi fuq wiċċ id-dinja. Iżda l-affarijiet jistgħu jikkomplikaw ruhom kemm il-darba elettur partikolari illi oriġinarjament ikun iddikjara l-appoġġ lejn kandidat jerġa' jdurlu u jappoġġja lil tan-naħa l-oħra. F'kuntest modern din qatt ma ġrat. Intant biex wieħed jikkontesta l-elezzjoni presidenzjali tal-anqas irid jott il-35 sena, ikun ċittadin Amerikan u ilu jgħix fil-pajjiż għal dawn l-aħħar 14-il sena. Mal-ewwel daqqatajn dawn il-kriterji ma jidhrux impossibbli iżda li jużguru illi biex tasal sal-White House trid tgħaddi mill-arbil tas-sistema elettorali komplessa Amerikana. U wara dak is-servizz dwar il-proċess elettorali fl-Istati Uniti għadu kif ingħaqad magħna wkoll l-Ambaxxatur Malti fl-Istati Uniti Keith Azzopardi. Ambaxxatur ma nafx tkun qed tismani. Qed tisimgħek però mhux qed narakom. Insellimlek Ambaxxatur ma ġara xejn. Tispjegana ftit Ambaxxatur l-atmosfera bħalissa fl-Istati Uniti kif inhi ovvjament nifhmu li bħalissa ħafna nisimgħu ħliema television jaraw x'inhu l-eżitu ta' din l-elezzjoni u xejn. Eżattament, bħalma wieħed qed jistenna din l-elezzjoni kien hawn stennija mod partikolari. Infatt huwa stat ta' fatt li din l-elezzjoni presidenzjali hemm rekord assolut kemm
ta' nies li votaw minn qabel permezz tal-posta kif ukoll kif kien mistenni illum matul il-ġurnata in-nies li ħarġu jivvotaw fil-postijiet tal-votazzjoni. L-atmosfera hawnhekk f'Washington DC tista' tgħid li s'issa għadha kalma għalkemm diġà qed ikun hawn indikazzjonijiet li tista' tinbidel minn kull ħin għal ieħor kif jibdew jitfaċċaw. Iva, fil-fatt rajna rapporti li kien hemm negozju ħwienet li mbarraw il-bibin tagħhom mhux hekk. Eżattament, jekk mur fiċ-ċentru mod partikolari, però mhux biss, ħafna mill-ħwienet huma mbarrati bil-pjanċi tal-injam. Il-Mejjer ta' Washington DC ta' direttiva sabiex kemm jista' jkun kulħadd jibqa' ġewwa il-lejla u għada, però naf tajjeb ukoll li fi bliet oħra pereżempju bħal Philadelphia is-sitwazzjoni hija iktar intensa. Pereżempju fil-belt ta' Philadelphia saħansitra hemm il-National Guards li huma stazzjonati ma' postijiet prominenti fil-belt flimkien mal-pulizija tal-lokal minħabba li ikun ir-riżultat qed jistennew li hija tisħon u jista' jkun hemm xi inċidenti. Ambaxxatur, grazzi ħafna tal-li għettinna u spiegajtinna l-atmosfera bħalissa fl-Istati Uniti. Edward, naddi ir-reġija lura miegħek. Grazzi ħafna Samuel, mekrajna spiega qabel servizz dwar li spiega kif titħaddem din l-elezzjoni presidenzjali, rajna wkoll dwar li swing states u se nkomplu qed nagħmlu diskussjoni dwar dan iżda waqfa ta' riklami qasira bqgħu magħna għaliex fadlilna aktar dwar din l-elezzjoni presidenzjali Amerikana. Oxrin sena ta' storja. Tispiċċa l-gwerra l-kbira. L-ewwel gvern laburista f'Malta. Mintoff isir mexxej laburista flok Pawlu Boffa. L-ewwel gvern ta' Mintoff. Tibda l-ġlida għall-indipendenza. Ktieb ġdid l-istorja tal-Partit Laburista 1940-1960 ta' Francis Gallia. 800 paġna ta' storja, mill-ħwienet ewlenin tal-kotba 15 l-euro biss. Il-lejla tajba eżista l-spettaturi l-ura maħna f'dan il-programm elezzjoni presidenzjali 2020 għanna sa' 11:30 tal-lejla. Għada programm mis-6 ta' filgħodu l-qoddim natu l-ewwel indikazzjoni l-ewwel riżultati hemmhekk rajna dik il-grafika sabiħa imħejja mill-Kulin Demikoli, nsellimlu minn hawnhekk u ningrazzjah. Għada se jkollna dawk l-istati li bdejtu tarawhom mixew lin sofor jibdew jixelu blu jew ħomor jekk mhumiex għar-Repubblikani u Demokratiċi nibdew nagħtu l-persentaġġu u min se jkun qed jikseb dak in-numru maġiku ta' 270 Brendan. Konna qed nitkellmu l-ewwel ma hija fair din li the winner takes it all f'dawn l-istati, ġifieri minn dawn hemm 51 propja għaliex DC mbagħad għandhom l-elettori tagħhom jiġifieri. Eżatt, mhuwiex stat, imma jiġifieri għandek 51 post ħanejdu hekk, għandek 50 stat u DC li għandhom il-voti tal-elettori u kważi kollha għajr tnejn the winner takes it all, ġifieri m'hemmx rappreżentanza, ġifieri hekk inti għandek kif kont qed nitkellmu irbaħtu sow jew irbaħtu bi ftit, xorta għandek ħadd il-voti kollha tal-elettori. Eżatt, hija sistema komplessa ħafna, sistema li ġejja mill-founding tal-Amerika. Għaliex meta il-kolonji dak iż-żmien taħt ir-Renju Unit inqalgħu il-barra u ġew biex jiffurmaw il-pajjiż tagħhom, kien hemm diskussjoni fejn daw iridu jilħqu bilanċ bej is-saħħa tan-Nord tal-Amerika u s-saħħa tas-Sud tal-Amerika. Ġifieri kellek is-South Amerikan li huma stati li dak iż-żmien kienu jippermettu l-slave trade, ġifieri fejn inti persuna mhux bil-forsi ta' jkun free ma kellek ħafna plantations, speċjalment pereżempju tat-tabak, fejn kellek l-slaves li kienu jaħdmuhom
U allura kellek il-popolazzjoni ta' dawn l-istati biċċa konsiderevoli minna kienet nies li għal daqstant mhumiex free. U minħabba fekk intlaħaq dak li dak iż-żmien kienu jgħidulu it-3/5 compromise. X'inhu da 3/5 compromise? Kull persuna Amerikan li kien slave kellu il-vot għalkemm ma setax jivvota, kellu elettur ta' 3/5 ta' wieħed. Jiġifieri, pereżempju, jekk inti kellek 6 miljun ruħ fis-Sawt illi kienu free u 4 miljun ruħ illi kienu skjavi, dawk l-4 miljun ruħ biex jintlaħaq il-bilanċ għalihom kienu ħajinoddu bħala 3/5 minnhom u jiġu elettori dawk. Jiġifieri dawk it-3/5 jiġu converted in electoral votes. Huwa għalhekk illi din is-sistema ġiet into being dak iż-żmien u baqgħet hekk. Illum il-ġurnata peress illi tiffavorixxi dis-sistema minn nfisha l-istati rurali minħabba l-fatt li l-istati rurali imorru ħafna anti-repubblikani tiffavorixxi l-repubblikani għaliex id-demokratiċi ħafna minnhom iqogħdu fl-areas urbani fi-stati bħal New York, California, Washington u għal daqstant għalkemm anke nistgħu ngħidu fl-2016 kellek il-Clinton ġabet 3 miljun vot iżjed minn Donald Trump. Illum hemm Donald Trump. Din id-darba ma noħodix bi kbira illi jiġri l-istess għalkemm mistenni illi id-distakk fejn jidħol il-popular vote din id-darba ikun kemm xejn ikbar. Ekku. Interessanti din id-diskussjoni għaliex anka il-fatt li konna qed nitkellmu hemm kollox 538 elettur, allura ġiet iġġib 270 tkun irbat. Ħanaddu għandna l-oħra tal-istudju għaliex ħarġu xi exit polls iktar milli fuq stati fejn qed imorru, imma stħarriġ l-opinjoni pubblika dwar il-votant Amerikan lejn xi xħares l-aktar, Samuel. Iva, Edward, fil-fatt għadhom kif bdew ħerġin ftit exit polls u kif qed inti mhux dwar kif fejn nistefaw il-polsa tal-vot tagħhom, imma l-issues l-iktar affarijiet li joqtuhom u fuq siex ibbażaw il-vot tagħhom. Fil-fatt meta nies ġew mistoqsija x'inhi l-iktar kwistjoni importanti għal-jom u li biex ngħidu hekk permezz tagħha fuqha tefgħu il-vot, 34% ta' dawn in-nies li ġew miġbura f'dawn l-exit polls sostnew l-ekonomija. Ġifieri hawnhekk għandek numru kbir ta' nies li kkunsidraw l-ekonomija bħala fattur importanti ħafna u allura hemmhekk qed naraw nies li probabbilment xeħtu l-vot tagħhom favur ir-Repubblikani u Donald Trump għaliex huwa ovvjament il-kandidat biex ngħidu hekk li huwa l-iktar abbinat ma' titjib tal-ekonomija fl-Amerika. Racial inequality 21% dwar il-coronavirus, il-COVID-19 u kif din ġiet biex ngħidu hekk mitigata 18%. Ġifieri ma tantx qed naraw nies li jikkonsidraw l-importanza tal-coronavirus u kif din ġiet milquha biex ngħidu hekk mill-awtoritajiet Amerikani bħala issue importanti ħafna. Meta wkoll bdew in-nies ġew mistoqsija jekk l-Istat Amerikan l-Amerika jekk mexxewx tajjeb fi żmien tal-pandemija, 51% qalu le u 48% qalu iva ġifieri. Hawnhekk qed naraw fejn ħafna kritika dwar Trump u il-mod kif mexxa fi żmien il-pandemija, xort qed naraw bilanċ sostanzjali bejn iġġiex opinjonijiet dwar dan. Edward, nagħdi linja lura lilek. Grazzi ħafna emmek. Samuel, interessanti dawn l-osservazzjonijiet. Se nitlobkom ġifieri ħantikom ftit ħin imma biex nagħlqu għax wasalna biex nagħlqu dan il-programm ħanibda bik dajna. Qed naraw dawn iċ-ċifri. Kont ħanmur għal ftit il-mibeda razzjali għaliex kienet ukoll issue dell-elezzjoni u semmiet hemmhekk għandek jekk mhux se jiżbar xi 21% ġifieri wieħed minn kull ħamsa iktar minn wieħed minn kull ħamsa. Il-pandemija mhux daqshekk kemm edna forsi telfitu l-pandemija lil Trump. Interessanti daw iċ-ċifri li qed naraw. Dawn ġejjin minn media internazzjonali bħal CNN. Jien li laqatni sa din
is-sensazzjoni ta' l-Amerikan għandhom bżonn sens ta' bilanċ iktar aħjar. Ġifieri forsi jien li jintlaħaq dak il-bilanċ bżonn jużbej l-ekonomija u s-saħħa. Ħafna mill-attakki ta' Trump lejn Biden kienu qed ibezzaw in-nies minn jipprova jbeżza n-nies l-elettorat iktar minn hekk li tipo Biden ħajalaq l-ekonomija, ħajalaq il-pajjiż u dan f'daqqa waħda Biden jaqbad fuq Twitter u jgħid li mhux ħanagħmel hekk imma ħajkun qed jaħdem iktar fuq li kienu semmaw il-Heroes Act li kienet injezzjoni ta' 3 trillion jekk mhux sejra żball l-ammont biex jerġa' jkun hemm stimolu ekonomiku. Id-Demokratiċi għandhom pjan għall-ekonomija biex terġa' tirpilja kemm il-darba ġie komunikat li kapass li jkun tfadal ovvjament li jgħaddim il-proċess kollu tas-sistema per se biex imorru. Trump nemmen li kellu żmien biżżejjed biex jaħseb pjan għall-ekonomija, ma madankollu bħal donnu iktar kien jgħid moħħu biex l-affarijiet superfiċjali tiegħu iktar milli għall-affarijiet biex jerġa' iqajjem l-ekonomija. Ovvjament l-interpretazzjoni ekonomika ta' Trump hija Trump ġej minn ambitu li jaf eżattament in-negozju, allura ovvjament dak l-aspett forsi tistenneħ xi ftit. Forsi kummenti konklusivi naħseb l-Amerikani qudiemhom għandhom żewġ persuni li minkejja forsi l-età minna nnifisha, però hija riskjuża per se għal raġuni li fl-istess l-Amerika għandha bżonn ruħ li iktar żagħżugħa. Jiġifieri stil ta' dem ġdid per se illi jmur lil forsi mill-images li qed naraw ta' Trump u Biden. Jiġifieri Biden għamel 8 snin serva, Trump issa serva 4. Hemm bżonn dik ir-ruħ iktar żagħżugħa minnha nnifisha. Dwar dan ir-riżultat per se, ovvjament, hija hemm qasma ċara, hemm qasma min irid iktar flus forsi f'butu li forsi l-ekonomija taffettwa aħjar, hemm qasma oħra isma' hemm bżonn il-pandemija tkun ittrattata aħjar, affettwat il-pandemija lil Trump u żgur li affettwat il-pandemija lil Trump minnha nnifisha. Madankollu nemmen li hija l-iktar elezzjoni li ma nafux eżattament fejn sejrin minnha. Alex, ħansaqsikom mbagħad tal-aħħar ħanieħdu round fl-aħħar min taħsbu li ħajirba. Ma le ma waħda min taħsbu li ħajirba. U kienet tissemmi l-aspett ekonomiku, Biden ukoll irid iżid it-taxxi lil min jaqalla iktar u mbagħad qal dik le ma t-taxxi jolqtu l-iktar l-ola taxxi jaqalaw xi $400,000. Ġifieri, il-kummenti konklusivi tiegħek, ir-rimarki konklusivi tiegħek għażmin li wasalna llum bejn Biden u Trump f'din l-elezzjoni ferm kumbattuta u kulħadd qed jgħid li kull 4 snin ngħidu din hija elezzjoni storika, elezzjoni taqtija ħarxa. Hija vera din? Hija vera storika, imma mbagħad għandek ħafna kummentaturi li qed jgħidu u le more of the same. Mela għandna contrasting views u naħseb iż-żewġ slogans tagħhom, għax slogan huwa compression ta' ħafna ħsieb. Ejja niftakru, Trump, make America great again, MAGA. Imma has he made America great again? Għal ħafna nies yes he has. Għax ħareġ bully internazzjonali. Sa jekk hux tajjeb jew li tkun bully, imma ħareġ il ju superhero internazzjonali. Ma kulħadd tifaqqa jgħajjar, jikkritika, eċetera. Imma is that the way? Imma apparti di. Biden fejn qed jilagħba il-karta tiegħu, mhux qed jilgħab biex jagħmel a radical overturning ta' kollox, mhux qed jilagħba biex ħajjagħmel rivoluzzjoni ta' kollox. Kont qed ngħid qabel anki riforma kostituzzjonali tal-Qorti Suprema jew tal-Istati fis-Senat għandu kważi reluctance u inhibition, u qed jgħid make America normal again. Mela il-gap huwa bejn Make America Great Again li waqat naqressa f'dan l-aħħar 4 snin, partikolarment dis-sena tal-pandemija li gerfxitlu l-ekonomija u anki il-bażi tal-voti, li qed jilagħba Make America Normal Again li viċin il-lik ħafna. Mela qed jiġbed lill-votanti illi qed jersqu lejh u ejja niftakru illi forsi l-ar logħba li lagħab Trump dal-aħħar xahar bħala l-aħħar 4 ġimgħat, kienet innomina tal-imħalfa għal fuq is-Supreme Court. Għaliex? Mux in its own right, imma xwaqaf il-Recovery Stimulus Economic Program li fuq kienu jiddependu miljuni ta' nies anki għal dowl u għal social benefits mill-5th of October li law.
diġà għamlu xahar mingħajr ma għandhom revenue ta' xejn, issa f'dan il-hiatus, dan il-gap li ħajkun hawn sal-21 ta' Jannar ħajkollok Oktober, November, December u Ġanwari 4 xhur mingħajr ma tirċevi xejn, dan l-aspett soċjali ftit qegħdin nisemmuh u dan kapaċi jkun id-daqqa ta' ħarta għal Trump. Mela, Brendan, finalment, l-swing states dejjem jilagħbu parti importanti, semmejna xi ftit minnhom, kemm se tkun elezzjoni drammatika li goes down to the wire din, jiġifieri issa fil-sigħat li ġejjin ħanibdew narawha din. Ovvjament jiddependi mid-distakk. Jiġifieri jekk id-distakk ikun wieħed close, mela nistgħu ngħidu illi ħandumu biex ikollna r-riżultat finali, biss però jekk ir-riżultat ikun wieħed landslide favur iżjed f'dan il-każ jidher li jekk ikun hemm landslide iżjed tkun landslide favur Joe Biden, mela allura jkun hemm indikazzjonijiet ċari. Hemm tattika wkoll kif tinduna il-fejn sejjer ir-riżultat għaliex l-istati jinqasmu bil-counties. U allura jekk inti jkollok county illi fil-passat tkun stronghold pereżempju Repubblikana u taraħħa din id-darba sejra lejn id-Democrats, mela hemmhekk tkun taf illi jekk dik il-county tintrebaħ jew tintilef, tkun taf fejn sejjer l-istat sħiħ. Jiġifieri ovvjament jiddependi mid-distak kemm ħajkun id-distak. Finalment, Biden jew Trump dajna? Biden popular vote imma naħseb ħabba l-kolleġġ elettorali Trump. Alex? Biden popular vote. Trump ma jġibx l-Electoral College, ma jibqaj fixkel tant li l-Biden jagħmillu ħajtu miżerja. U finalment Brendan? Bla dubju ta' xejn, Biden iġib il-popular vote. Jekk iġibx l-Electoral College hija mistoqsija oħra sissa mill-li rajn imma jidher li l-Electoral College iġibu dement mbagħad li kif qal Alex ma jkunx hemm ħafna challenges legali mit-tim ta' Trump li jmorru sal-Qorti Suprema fejn Trump għandu l-maġġoranza. U għadu kif qal għal-lejla Trump, qal I enjoy winning and I'm good at winning, but I'm very bad at losing. Dik teddida iktar ċara minn dik. Kif żar posta ta' votazzjoni. Jiena nirringrazzjakom il-koll, ċert li ħajkunna aktar diskussjoni għada fis-6 ta' filgħodu nibdew programm ieħor, ħanibdew inħejju propju mill-lejla, aħna ħanibqgħu nek maħniex ħanorqdu biex insegwu din l-elezzjoni kif jgħidu election night eċitant immens Joe Biden jew Donald Trump mis-6 ta' filgħodu ta' għada. Insellem ukoll Samuel Lucas li tagħna gwida interessanti dwar kif sejra din l-elezzjoni presidenzjali 2020 il-lejl tajjeb. Is back, bigger and better and stronger than ever before. The 21st century is going to be the American century.